Il-Gvern kompla bil-konsultazzjoni nazzjonali dwar il-Viżjoni Ekonomika ta' Malta għall-10 snin li ġejjin. Dan f'diskussjoni bejn il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri flimkien ma' diversi mexxejja u kapijiet eżekuttivi minn setturi privati differenti fl-ekonomija Maltija fosthom l-industriji tal-manifattura, gaming, is-settur diġitali, finanzjarju, tat-telekomunikazzjoni, proprjetà u industriji oħra. Fost oħrajn tul id-diskussjoni il-Ministru Schembri irrefera l-importanza tat-tqabbil tal-ħiliet mal-esiġenzi attwali tas-suq tal-impjiegi b'dan tal-aħħar jipprovdi karrieri ta' kwalità għolja u mħallsa tajjeb. Barra minn hekk il-Ministru nnota li tkabbir ekonomiku għandu jimxi jitfit mal-protezzjoni tal-ambjent, standards għoljin ta' governanza u responsabilità. U għalqgħu wkoll interess li wrew il-mexxejja tan-negozji biex jikkontribwixxu l-ħsibijiet tagħhom. Irridu naraw li dan id-dokument ikun viżjoni wkoll ta' pajjiż u għalhekk qed nieħdu l-aħjar idejat dawn ma' pajjiż żgħir, ir-riżorsi huma limitati u allura rridu nassiguraw li l-aqwa idejat li għandna f'dal pajjiż ikunu impoġġija wkoll f'dan dokument ħalli meta niġu għall-implementazzjoni naraw li nottienu dak li finalment irridu minn pajjiżna. One News tkellem ma' numru ta' kapijiet eżekuttivi fejn faħru l-inizjattiva tal-Gvern li jitkellem u jinkludi l-idejat tas-setturi kollha f'din il-konsultazzjoni nazzjonali. Illum naħseb kienet inċentiva tajba ħafna, tkellimna ħafna fuq affarijiet bħall-environment, l-education, l-employment u affarijiet li ġa nemmen il-Gvern beda jagħmilhom u naħseb diskussjonijiet bħal daw il-Gvern għandu access ma' nies li huma fil-leadership group ta' ħafna kumpaniji. Min-naħa tiegħu Godwin Karwana faħħar dan id-dokument li nieda l-Gvern. Il-bażi tad-dokument huwa tajjeb ħafna fl-opinjoni tiegħi jiddeskrivi l-numru ta' pillars li nistgħu ninfluwenzaw l-istrateġija ta' Malta going forward.